Il-ħadd it-tajjeb, nilqakom għal din il-quddiesa tal-lum il-ħadd 23 ta' Ġunju mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta, hekk kif għadha nfakru il-festa ta' twelid ta' San Ġwan Battista, il-qaddies li għalih hu ddedikat dan it-tempju. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to our English-speaking friends as we gather together on the solemnity of the birth of John the Baptist. Insellem ukoll il-daw kollha li qegħdin isegwuna permezz ta' xandira diretta fuq TVM u pjattaformi diġitali. Dan il-ħadd ta' matul is-sena qegħdin fil-konkatedral ta' San Juan Battista u qegħdin niċċelebraw il-festa patronali dan il-katedral li imbena bħala l-Knisja Konventwali tal-Kavallieri ta' Malta huwa dedikat lil patrun tal-Ordni lil San Juan Battista. Il-pitturi ta' Mattia Preti, il-titular sabiħ tal-Mazzuoli, tant arti hawnhekk titkellem fuq il-ħajja ta' San Juan Battista. Messaġġ li għandna bżonnu anke llum. Fil-wurda din qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna waqt li nilqgħu l-istedina tal-maħfra tiegħu u tal-ħnina tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħuni, gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, minn ħdan ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla msinna, taħt id-del ta' idu ħbini. Għamel minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbini u qalli, Iżrael, inti l-għaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jien għedt, għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħti, imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand-Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilli għaddej tiegħu biex għandu jreġġa' lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U għalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribut ta' Ġakobb u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael, jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf l-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Intaf meta not u meta nqum, intaraf mill-bot ħsibieti, intaraf il-mixi u l-waqfin tiegħi, triqatri kollha inti tafhom sewwa. Sawart il-ġawini tiegħi u f'ġufommi inti nsiġtni. Irrodlok ħajra x'taraġeb għamiltni, taraġeb u mal-emejjel tiegħek. Inti tafa tajjeb, ma kienx moħbi ħadmi minnek, meta kont qiegħed insir fis-satra u inti seġ fil-qiegħan tal-ħar. It-tieni qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. U min nislu li Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu, Ġwanni der ixandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, dan ġej warajja, u jien anqas jisqoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti, u liet in-nisel ta' Bram,
u intom li tibżaw minn Alla, lilna ġiet mibgħuta l-bxara ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur għaler il-molej, biex tħejjilu triqatu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Elizabetta li ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu lil mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru, imma qabżet ommu u qalet: le, imma Ġwanni ikun jismu. Qalula: ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'ried isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew, id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. L-espressjoni sabiħa mis-Salm 138 toqgħod tassew tajjeb fuq il-fom ta' Ġwanni il-Battista fil-jum li fih niċċelebraw it-twelid tiegħu. Is-sinjal li ngħata lill-Om Ġesu fit-tħabbira tal-Anġlu kienet li il-mama ta' Ġwanni, Elizabetta, kienet ili kienet sterili, ma setax ikollha tfal. U l-Anġlu jgħidilha lil Marija u da ġaqeda fis-sitt xhur ta' tqala. Aħna lek niċċelebraw it-twelid ta' Ġwanni
propju f'dan il-mument 6 xhur qabel il-miliet, bħallum 6 xhur ikun lejliet il-miliet. Anke biex nirrispettaw ftit il-kronoloġija li ħabbar l-Anġlu Gabriel il-Marija. U nagħmlu 3 festi matul is-sena li fihom Ġwanni l-Battista huwa protagonist. Is-soltu aħna naħsbu fil-festa tal-lum, il-festa tat-twelid tiegħu l-24 ta' Ġunju, imsejħa wkoll San Ġwan tal-ħġejjeġ għax tradizzjonalment kisiru l-ħġejjeġ biex jiċċelebraw din il-festa kbira. U fid-29 ta' Awwissu għandna festa tal-martirju tiegħu. Il-mument traġiku meta Erodi imxewwex mill-mara taħuh li ħada għandu jaqtalu rasu. Għaliex it-tifla tagħha kienet talbitu dan il-ġest, dan ir-rigal, għatini ras Ġwanni l-Battista fuq platta. Xommek qaltila, se nitolbu lir-re tal-isfint u oġobtu. Itolbu ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Immen fest oħra li nagħmlu li fiha wkoll Ġwanni l-Battista huwa protagonista u nagħmluha fil-31 ta' Mejju. Meta niċċelebraw il-laqa tal-mamma tiegħu ta' Elisabetta tqila Ġwanni l-Battista mal-mamma ta' Ġesu tqila b'Ġesu, dik li aħna nsejħu il-festa tal-viżitazzjoni. Daw iż-żewġ nisa li jiltaqgħu huma 4 ħlejqiet li jiltaqgħu għax l-ommijiet huma tqal buliedhom. U Ġwanni l-Battista huwa protagonista għaliex Elisabetta tajt malli smajt leħnek qed tgħid lill-Madonna, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. U allura anke fil-ġuf Ġwanni l-Battista jħoss il-preżenza ta' Ġesu. U ommu tinterpreta ir-reazzjoni tat-tarbija tagħha bħala qabża bil-ferħ. Ġwanni huwa msejjaħ il-prekursur, dak li għadda mexa ġera wkoll qabel Ġesu, prekursur. Imma wkoll huwa l-Battista. Dawn iż-żewġ titli ma nsibuhomx fiċ-ċertifikat ta' twelid tiegħu, mhux għax kien hemm, imma jekk nimmaġinaw li Zakkarija kiteb ismu. Ma nafx x'għamlu biha din il-kitba tiegħu, ismu jkun Ġwanni li jfisser Alla ħanin. Mhux Zakkarija Alla jiftakar, imma Alla ħanin. Imma iċ-ċertifikat ta' twelid żgur kellu Ġwanni bin Zakkarija. Maħna nsejħu l-Battista għaliex kellu il-missjoni li jgħammet lil dak li tagħna l-mamudija li salvana mid-dnubietna. Ġwanni l-Battista huwa dak li jindika lil Ġesu bħala ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. U l-kliem ta' Ġwanni l-Battista aħna niftakruh f'kull quddiesa. Meta s-saċerdot jurina l-Ewkaristija u jedinna dan u l-ħaruf talla li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Nkunu qegħdin nirripetu għana s-saċerdoti il-kliem li bih Ġwanni l-Battista introduċa lil Ġesu lid-dixxipli tiegħu. Kelma oħra għażiża ta' Ġwanni l-Battista li ġanna nirriflettu hija jeħtieġ jikberu u non osjien meta jitkellem fuq Ġesu. L-umiltà kbira ta' din raġel kbir fl-umiltà tiegħu. U Ġesu fuq jgħid
li memħat minn twilet minn nisa akbar minn Ġwanni il-Battista. Din hija il-kelma ta' Ġesu, dan huwa ċertifikat li Ġesu stess jagħti fuq Ġwanni il-Battista. Ġwanni il-Battista isejjaħ lilu nnifsu l-arus, il-ħabib tal-arus, għax l-arus huwa Ġesu. Jiena il-ħabib tal-arus, jew il-best man. U allura jekk il-mulej ġej biex jingħaqad magħna f'din il-festa ta' mħabba li għat-tieġ tal-umanità mad-divinità. Ġwanni huwa il-ħabib tal-arus li jifraħ meta jisma' l-leħen tal-arus. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex aħna nkunu l-ewwel nett bħalma kienu, għax l-isem huwa missjoni messaġġiera tal-ħniena ta' Alla. Imma ejjew niftakru li San Ġwan Battista ma kienx messaġġier irħis, ma raħħas l-ebda wieħed mill-kmandamenti ta' Alla. Il-missjoni tiegħu kienet li wassal il-ħniena imma fil-verità. Lill-Erodi għallu ċaru tont li l-mara li kellu ma kienx tiegħu. U spiċċa bla ras inħabba fek. Għalkemm il-missjoni tiegħu kienet li jintroduċi l-Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ma mhix kompromess mal-verità. Kif ngħidu bl-Ingliż, he had the courage to speak truth to power. Kellu l-kuraġġ li quddiem il-kbar ta' din id-dinja jgħid kelma ta' verità. Jalla aħna nibqgħu nimitawh. It-tieni ħaġa hija li aħna bħala Knisja, bħala poplu, hemm bżonn nożżu l-eżempju tiegħu meta jgħid Ġesu hemm bżonn jikber u jien niċkien. Ħafna drabi imbagħtu mill-marda tal-protagoniżmu. Jien. U nieqdew ukoll bl-affarijiet ta' Ġesu biex nidru aħna. San Ġwan Battista bl-eżempju tiegħu jippurifikana mill-kunsens ta' vanaglorja, ta' protagoniżmu. Jikber Ġesu, niċkienu aħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex aħna nkunu tassew grati lejn il-mulej għax għamel mana tassew wejjeġ kbar. Inrodlok ħajr għax tal-aġib għamiltni. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Ħuti eżis nitolbu bl-umiltà lill-Alla missierna li wera l-ħniena kbira tiegħu meta bagħat lil San Ġwan Battista bħala prekursur ta' ibnu. Għall-Knisja biex tkun strument ta' ħniena u maħfra biex xandir tal-kelma u bis-sagramenti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-bnedmin li għadhom fid-dlam tan-nuqqas tal-fidi biex jaslu jarfu lil Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqgħu Elizabetta u Zakkarija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex insiru xhieda kuraġġużi ta' Kristu u tal-verità tal-Evanġelju bil-kliem u bil-emil tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna birek il-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Ġwan il-Battista li ħejja triq għal ibnek mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin inpoġġu fuq l-artal tiegħek, għatina li niċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rieħ meta wasal
بكريستو سيدنا. المولي معكم. نرفو قلوبنا لفوق. نزوهاي للمولي الله تانا. سوا وشيرق تسيو مولاي مصير قديس الله تديم li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-leġubijiet li għamilt b'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li intollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem. U twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma bl-ilmin tagħna l-mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bid-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda ntennu lil kobor tiegħek. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Ma l-isqof Joseph li qed jgħinni, ma hija l-isqof tal-Maċedonja li qiegħed jikkonċelebra miegħi, ma l-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni mqazzom malla Marija, mal-Arus taħħa San Giuseppe, mal-Apostli ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnej. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin.
dan u l-ħaruf talla, dan u li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. It is with great joy that we welcome each and every one of you for our liturgical celebrations. We would like to remind you that communion with the body of Christ is reserved for Roman Catholics only. Those who are not or else may not wish to receive Holy Communion, but still wish to receive a blessing, please approach the priest and have their hands crossed on their chest, so that the priest will bless them with the sign of the cross. Thank you.
Nitolbu. Mulej int saħħatna b'dan l-ikel qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel il-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum mill-Konkatedral tal-Belt Valletta iddedikat lil San Ġwan Battista li għada l-Knisja se tiċċelebra it-twelid tiegħu. Ħlief għal Ġesu u Ommu Marija, San Ġwan Battista hu l-uniku qaddis li l-Knisja tiċċelebra d-data ta' twelid tiegħu. It-twelid ta' dan il-qaddis ilu jiġi ċċelebrat mill-inqas sa mir-4 seklu u l-Knisja tonorah minħabba rwol li kellu biex jipprepara it-triq għal-Messija. Infakrukom li din is-sena id-Dar tal-Kleru li tilqa' fiha saċerdoti anzjani u morda qed tiċċelebra s-60 anniversarju mill-ftuħ tagħha. Kull min jixtieq isir volontier jew jagħti donazzjoni lid-Dar tal-Kleru jista' jżur knisja.mt/Dar tal-Kleru. Id-donazzjoni tista' tintbagħat ukoll permezz ta' ċekk indirizzat lid-Dar tal-Kleru lill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.